Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li ċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea għandhom igawdu b'mod sieħ mill-benefiċċji tas-suq waħdieni mingħajr ma jinħolqu distinzjonijiet u żvantaġġi. Dan hekk kif fil-Berġ ta' Kastilja, Dr. Robert Abela laqa l-eks Prim Ministru Taljan Enrico Letta li reċentament inħatar mill-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea biex iħejji rapport dwar il-futur tas-suq waħdieni fl-Unjoni Ewropea feluq 30 sena mitwaqqif tiegħu. Dr. Abela semma l-importanza l-konnettività għal pajjiż fil-periferija bħal Malta waqt li aċċenna dwar il-bżonn ta' kundizzjonijiet li garantixxu ekwità fis-suq waħdieni fosthom aċċess mingħajr xkil għal mediċini. Dwar is-settur tal-aħħar, Dr. Abela qal li għandhom jiġu indirizzati kwistjonijiet regolatorji biex jiġi assigurat aċċess ġust għal mediċini għal kulħadd. Il-Prim Ministru laqa x-xogħol li qed jagħmel Letta hekk kif mistenni iħejji rapport komprensiv frott diskussjonijiet mhux biss mal-istituzzjonijiet Ewropej iżda anke b'taħdidiet mal-gvernijiet rispettivi tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk Dr. Abela tenna l-ħtieġa ta' leġiżlazzjoni aħjar li tqis l-impatt fuq kull stat membru u li fl-analiżi tal-impatt tikkunsidra l-ħtiġijiet ta' kulħadd. Semma bħala eżempji leġiżlazzjonijiet ambjentali riċenti bħad-Direttiva Ewropea Fit for 55 u l-pakkett ta' mobilità parti minn dan tal-aħħar riċentament iddikjarata f'opinjoni tal-Avukat Ġenerali quddiem il-Qrati tal-Unjoni Ewropea bħala żball li għandu jiġi null. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li hemm bżonn ħtieġa ta' proċess leġislattiv aħjar li qis każi partikolari ta' stati membri bħal Malta.